Fuq l-RTK, Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista qed jistudja numru ta' possibiltajiet biex Malta ma tibqax dipendenti fuq iż-żejt. Possibilità minnhom edha wkoll għand il-Prim Ministru, iżda xi raġuni mhux jagħtiha konsiderazzjoni. Din hija possibilità li ma tara ebda żieda fit-taxxi. Huwa sistema totalment differenti minn dak li mid-dipendenza fuq iż-żejt li jridna nibqgħu fuqha il-Prim Ministru u iva anke jekk jola l-prezz taż-żejt. Aħna l-viżjoni tagħna huwa li l-kontijiet jorsu għax ma nibqgħux dipendenti fuq iż-żejt. Il-Partit Laburista jikkonsidra din il-proposta b'serjetà kbira, imma din mhix l-unika possibilità. Meta l-Maltin u l-Awċin ser jintalbu jagħmlu l-għażla, żied il-mexxej Laburista ser ikunu jafu kemm ser jifrankaw mill-kontijiet. Wara li staqsab li ma mod ser tkun qed titjieb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin bil-proġett tal-Parlament il-ġdid, Joseph Muscat qal li bl-ispiża li saret fuq il-bridge li ma jwassal l-imkien kienu jinqataw l-operazzjonijiet kollha tal-katarretti li hemm fuq il-waiting list. Dwar Smart City, għalli kieku huwa l-Prim Ministru ma kienx ikun lest li jipperikola eluf ta' impjiegi minħabba pumping station. Kieku deċiżjoni kontroversjali li kont nieħu jien bħala Prim Ministru nieħu r-responsabilità jien u din iż-żarma. Issa jekkux il-mepa, jekkux il-water service, batu żarma, l-affarijiet tista' tipperikola l-postijiet tax-xogħol imħabba l-burokrazija. Il-burokrazija aħna ħankunu iva l-edewwa tal-burokrazija bħala gvern ġdid. Il-mexxej Laburista qal li mhux aċċettabbli li l-Prim Ministru wolla l-kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-ogħla livelli ta' kull żmien, fl-istess ħin li sar l-aktar Prim Ministru mħallas ta' kull żmien. Jien żgur ma nkunx imma ma rridx inkun imċappas b'dawn li għali huma essenzjalment flus maħmuġa. Flus maħmuġa għax ittieħdu blar eżempju ta' konvenjenza, blar eżempju ta' ħabi u din mhijiex il-politika li jien nemmen fija. Għalhekk l-ewwel deċiżjoni ta' gvern ġdid tkun li jitnaqsu l-pagi tal-Prim Ministru tal-Kabinett b'500 € fil-ġimgħa. Gvern ġdid ser ikun qed iwettaq ukoll bidla mill-qiegħ fis-sistema tal-wardens bilan li ma tibqax rekit is-sussidjat. Dwar l-Air Malta saħaq li għandha tkun parti integrali mill-Ministeru tat-Turiżmu u hemm futur kbir għaliha u tista' terġa' tibda tagħmel il-qlieħ. Joseph Muscat kellem ukoll dwar kif koppji tal-istess sess għandu jkollhom id-drittijiet u dmirijiet tagħhom rikonoxxuti biex tkun regolata realtà li tinsab magħna. Studenti universitarji jiddikjaraw li jaqblu mad-deċiżjoni ta' Joseph Muscat dik li gvern ġdid irreġġa' lura żieda ta' 500 € fil-ġimgħa lil Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari. L-istudenti universitarji jgħidu li dawn huma flus li jistgħu jiġu investiti mod ieħor għal ġid tal-poplu. Ma jistax ikun ikollok min qed jaqla iktar minn ieħor ġestax qiegħed fil-gvernu. Tkun tajjeb għal equality tippromoti aktar f'Malta. Naqbel għax forsi nistgħu nużaw il-flus għax ħaġa oħra. Għat-toroq tagħna jew għall-iskejjel. Kieku jistgħu ma jieħduhomx ikunu imgħux mkien ieħor il-flus x'imkien fejn jistgħu jaħdmu sew għalfejn. Studenti oħra esprimew nuqqas taqbil għad-deċiżjoni tal-Prim Ministru li qabad u għolla l-paga tiegħu u tan-nies tiegħu fil-kabinett. Fl-opinjoni tiegħi huwa unfair li ġax inti membru tal-Parlament basta toqgħod tgħid li tifhem is-sofferenza tan-nies. Għalhekk naqbel li jkun hemm diskussjoni imminenti fuqha għaliex kif qatt saret forsi blaġla u saret f'ħin ħażin. Għat-tieni darba f'jumejn ingħatat il-libertà proviżorja lil Maximilian Ċantar ta' 21 sena mill-Marsa. Jumejn ilu huwa ngħata l-ħelsin mill-arrest tal-li f'Ottubru li għadda nqabad isuq mingħajr liċenzja ftit jiem biss wara li ħareġ mill-ħabs tal-li tajjar tewmin f'Ħattart u baqa' sejjer. U l-bieraħ reġanata l-libertà proviżorja tal-li waqt ismih tal-każ fl-awla tal-qorti għeddet uħebb għal 3 ġurnalisti. Huwa ngħata l-ħelsin mill-arrest bil-kundizzjoni li ma jitkellimx mal-ġurnalisti u li jkun id-dar bejn l-10 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. 92% tal-ħaddiema tal-Air Malta rrappreżentati mill-General Workers Union ivvutaw favur il-pjan ta' salvazzjoni tal-linja tal-ajru. Dan ir-riżultat kien ikkomunikat mill-General Workers Union illi fl-aħħar sigħat organizzat vot għall-membri tagħha. Il-Union qalet li d-deċiżjoni li waslu għaliha l-ħaddiema ma kienx waħda faċli. Spjegat li l-ħaddiema kienu kontinwament taħt teddit mill-Prim Ministru, mill-Ministru tal-Finanzi u mill-Management tal-Air Malta li jekk jivvotaw kontra il-kumpanija kienet se tibda tkeċċi l-ħaddiema. Kienu anke stqarrew li l-Gvern kien se jibda jgħaddi servizzi lil kumpaniji oħra jew saħansitra jagħlaq l-Air Malta. Il-Union qalet li fil-laqgħa ta' 2 filgħaxija s-Segretarju Ġenerali Tony Zarb qal li l-General Workers Union kienet lesta li tkompli l-ħidma tagħha fl-interess tal-ħaddiema tkun xi tkun id-deċiżjoni. Fl-Isptar Mater Dei tkompli tippersisti s-sitwazzjoni ta' Fullar.
Filmat amatorjali li għandu fidejh One News juri li bħalissa hemm numru akbar mis-soltu ta' pazjenti jistennew fuq stretcher. Uħut minnhom ilhom 4 tiem għaliex m'hemmx sodda fis-swali għalihom. Telefonata li daħlet il-biraħ filgħodu f'One News ukoll tikkonferma l-problema ta' fullar fl-isptar. Mara qalet illi qarib tagħha ilu jistenna fuq stretcher minn il-ħamis li għadda u li jinsab imdejjaq ħafna b'din is-sitwazzjoni fejn saħansitra m'hemmx faċilità ta' fejn wieħed ikun jista' jinħasel.